nilqgħu il-ferħ li jgħixu d-dixxipli tal-Mulej wara l-Qawmien tiegħu mill-Imwiet. Nilqakom għal din il-quddiesa f'Ħadd il-Għid immexxija mill-Arċisqof Ċarles Xikluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Mulej, inti tassew qomt mill-mewt u se tibqa' ħaj għal dejjem fostna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Peace be with you. A special greeting to our English-speaking friends and guests who have joined us for this solemn liturgy on Easter Sunday. Aħna unilqgħu l-ilma mbierek li huwa sinjal tat-tiġdid tagħna fi Kristu, ejjew nitolbu biex l-Ispirtu tal-Mulej iġedded fina il-grazzja tal-Magħmudija. As we sprinkle ourselves with the waters blessed at the Easter Vigil on this Easter Sunday, let us pray that we commit ourselves to being Christians and to receive the mercy and grace of Jesus Christ.
nitolbu. U Alla llum bibnek il-waħdin il-mewġiet meluba u inti ftaħtinna l-bib tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna niċċelebraw il-festa solenni tal-Qawmien tal-Mulej mill-Imwiet. Niġġeddu bl-ispirtu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija. Tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nażarett bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu mħakkma mix-xitan għax Alla kien miegħu. U aħna xut dak kollu li hu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mowt billi dendluh mal-għowda tas-salib, imma Alla qajmu mill-imwiet f'3 ijiem u għamel li jidher mhux lil kulħadd, imma lil xi ħud li Alla għażel minn qabel, lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-Qawmien tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnalna biex inxandruh lill-poplu u nixhdu li dan u dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jixhdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-mafra ta' dnubiet bis-saħħa ta' ismu. Il-kelma tal-Mulej. Dan hu l-jum li għamel il-Mulej, ħanifirħu nitennew fih, Alleluja. Flimkien? Faħru lil-Mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Flimkien? Il-leminija tal-Mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-Mulej għamlet ħwejjeġ ta' ila. Mammuċ imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-Mulej. Flimkien? Il-ġebla li
darbu il-bennejja saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-Mulej seħdan ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Flimkien? Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ma tafux li ftit ħmira ittalla l-għaġna kollha? Tnatfu mill-ħmira l-qadima ħalli tkunu għaġna ġdida kif intom bla ħmira. Il-ħaruf tal-Għid tagħna li hu Kristu u maqtul. Nagħmlu festa mhux bil-ħmira l-qadima, anqas bil-ħmira tal-erq u tal-ħażen, imma bil-ħobż bla ħmira tas-safa u tas-sewwa. Il-kelma tal-Mulej. Christus in noces
ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif kien għadu dlam u Marja ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom għalaw lill-Mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħdu. Pietru d-dixxiplu ieħor ħarġu ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm iżda ma daħalx. Imbagħad wasal wara xmum Pietru daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex imma mitwim qiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal ukoll raħu hemmhekk. Sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-Imwiet. Il-kelma tal-Mulej. Iż-żewġ xhieda tal-qabar vojt ma kinux xhieda kwalunkwe. Marja ta' Magdala wara li filgħodu kmieni kif kien għadu dlam ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu. Pietru u Ġwanni. Dawn huma tnejn mit-tliet xhieda tal-glorja tal-Mulej fuq il-Muntanja Tabor. Fit-trasfigurazzjoni. Raw il-glorja tal-Mulej, semgħu il-Mosè u l-Elija jitkellmu ma' Ġesu fuq il-ħruġ it-tluq tiegħu minn Ġerusalemm. Imma sa dakinhar jgħid il-Vanġelu ta' San Ġwan kien għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tajt li kellu jqum mill-Imwiet. Lil dawn id-dixxipli magħżula sa mill-bidu li raw il-Ġesu iqajjem l-tfajla bint Ġajru ta' 12 sena mill-mewt, li kienu xhieda
tal-qawwa ta' Ġesu fuq il-mewt meta qajjem it-tifel, l-uniku tifel tal-armla ta' Najn li kienu xhieda tas-seta' Ġesu fuq il-mewt fil-qawmien tal-ħabib tiegħu Lazzru. Il-mewt tibqa' misteru kbir. U hekk ukoll jibqa' misteru kbir dak li Ġesu imut u jindifen. U issa jilmħu qabar vojt. Mhumiex xhieda ta' xi mument trionfanti bħalma forsi nimmaġinaw li jiġri l-qawmien meta naraw xi purċissjoni tal-irxoxt fit-toroq tagħna. Jew Ġesu jidħol b'sorpriża kbira f'xi knisja minn tagħna tal-Kartapesta jew tal-Injam. Mhumiex xhieda ta' xi ħaġa spettakolari. Li raw kienu l-faxex u l-maktur li kien madwar rasu mitwi u mqiegħed f'post għalih. Il-loġika tgħidilna li min jisraq katavru ma joqgħodx jitwi l-maktur pulit u jieħu l-katavru mingħajr il-kefen tiegħu. Xmun, Pietru u Ġwanni jibqgħu mistaġbin dak li qed jaraw. Jibqa' sinjal ambiku li ma jisforzax ir-rieda tagħna. Il-qabar vojt li għadu magħna f'Ġerusalemm għalkemm fis-7 seklu il-blat tiegħu tkisser kważi għal kollox u kien meqrut. Imma l-post nafuh għadu magħna. Dak il-post jibqa' proposta. Inti temmen fl-irxox tal-Mulej? Mhix xi ħaġa tant evidenti li m'għandekx għażla. L-irxox tal-Mulej ma jneħħilek xejn mill-libertà tiegħek. Jagħmel domanda lill-intelligenza tiegħek, imma fuq kollox domanda lill-qalb tiegħek. U aħna l-insara midinbin, dgħajfin, nifmu li fil-ħnina tiegħu il-Mulej jagħtina toma tal-paċi u l-ferħ tal-Qawmien. Wara kollox, l-Evanġelista tal-Qawmien, Marja ta' Magdala, hija dik li għamlet il-mixja mid-dnub għall-grazzja. Inħafrilha ħafna u għalhekk ħabbet ħafna. Għaliex fir-rakkont tal-Qawmien huwa l-qalb li l-ewwel titkellem mhux il-moħħ. Tmur tfittex lil-kap, lil-blata, dak li ċaħat il-Mulej, imma xorta mażul minnu. Imma ma tinsix ukoll tfittex flimkien miegħu lid-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu, dak li bħala kien xut dirett tal-mewt kifra tal-Imgħallem, kien xut dirett tad-difna tal-Imgħallem. U kellu jħossu ukoll lill-Om Ġesu. Ejjew nitolbu l-grazzja li aħna li qed nifirħu bil-Qawmien ta' Ġesu mill-Imwiet inħallu lilu jkellem lil qalbna. Kemm toqgħod għal dan il-jum
dik il-frażi sabiħa tant tal-qalb il-Kardinal Qaddis John Henry Newman. Cor ad cor loquitur. Il-qalb li tkellem lil-qalb. Today's solemn feast of Easter is a dilemma and an enigma to the mind. It defies logic. It is only through our hearts that we can understand the mystery of the empty tomb. It is not self-evident. It is not something that forces itself on us or takes away our freedom. But it engages us on a very deep and profound level. Today's mystery is something that we need to discover through our hearts. And that is why the motto chosen by Cardinal and Saint John Henry Newman is so appropriate. Cor ad cor loquitur. Heart speaketh unto heart. A dialogue between hearts. That is why Mary Magdalene, or Mary of Magdala, goes to Peter, the rock and the chief, but does not forget the beloved disciples. She and the beloved disciples were at the foot of the cross. They were witnesses to the horrible death of Jesus Christ on the cross, witnesses of his burial. They now become witnesses of the empty tomb. And where do we stand in all this? As we celebrate Easter, let us ask the Lord to speak to our hearts and enlighten our lives with his peace and his joy. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu eben waħdini tal-Alla. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu mejjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra tal-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħut Jeżis
id-dawl tal-Għid jimla l-ħolqien kollu. Żguri mir-rebħa ta' Kristu fuq id-dnub u l-mewt. Jew irresqu quddiem il-Missier il-ħtijiet tal-Knisja u tad-dinja. Nitolbu għall-Knisja mqazza ta' Alla biex il-Missier ta' Ġesu Kristu mqajjem mill-mewt u ħaj għal dejjem iżomma sħiħ fl-istqarrija tal-fidi vera u jsaħħaħa quddiem it-tentazzjonijiet u kull tiġrib. Nitolbu għal Papa Franġisku biex il-Missier ta' Sina Ġesu Kristu għallim tal-imħabba jwettaq fil-missjoni tiegħu u jidawlu biex iwaslilna r-rieda ta' Alla għalina anke f'dan iż-żmien ta' tbatija u diffikultà. Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex il-Missier ta' Sina Ġesu Kristu, Sultan Umli u Manswet, jaħdmu dejjem għal-ġid veru taċ-ċittadini u jeħlishom minn kull għerq, abbuż tas-seta u egoiżmu. Nitolbu għal-morda u l-moribondi u dawk li jieħdu ħsiebhom biex il-Missier ta' Sina Ġesu Kristu rebbieħ fuq il-ħażen u l-mewt ifarraġhom fid-tbatija tagħhom u jimlihom bit-tama ta' ħajja ta' dejjem u biex dawk li huma fdati bil-kura tagħhom jaraw fihom lil Ġesu ħaj li qed jitlob l-imħabba tagħhom. Nitolbu għal-foqra u l-batuti biex il-Missier ta' Sina Ġesu Kristu għani fl-imħabba jagħtihom kull ma jeħtieġu u jwassal il-karba tagħhom lil ħuthom. Nitolbu għall-imamdin biex il-Missier ta' Sina Ġesu Kristu iben ubbidjenti iwassalhom għall-lena bla qis tal-għaqda sħiħa miegħu u jibdilhom biex jaħdmu dejjem għall-imħabba u s-sliem. We pray for peace, peace in the Holy Land, peace in the Ukraine, in Yemen, in so many other parts of the world, that justice and truth may prevail. We pray for vocations to the priesthood, that the Good Shepherd, the risen Christ, may provide his church with persons who give their lives to offer the Eucharist and mercy to his people. Missier li fil-Qawmien minn bejn l-Imwiet, ta' ibnek Ġesu għamiltna wliedek. Isma' din it-talba tagħna
biex ngħixu dejjem bħala wlied tal-Qawmien mill-Imwiet bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Qalbna mimlija bil-ferħ tal-Għid, se nofrulek Mulej sagrifiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwielet mill-ġdid u tieħu l-għajxin tagħha bi Kristu Sidna.
il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Sewa xira tas-sew Mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inċandru f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-Għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit-tad-dinja, bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna, u bil-Qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena, u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja, u bla qiegħda jtennulek. Missier ħanim iċ-ċakontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa qada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar Mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u jmerresqu t-talb u xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'ċirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis tal-Qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-Imwiet. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Giuseppe u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu,
Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krizogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha. Għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Ilqa' nitolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll f'isem dawk li oġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubietom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa, qaddisa, il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnieh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk Mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-Qawmien tiegħu mill-Imwiet u tat-tluq glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru l-isseb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm mibqaddes ta' ibnek, nimplew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll Mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna l-jom Mulej u għati lilhom u l-dawk kollha li jistrieħu fi Kristu, ilena id-dawl u sliem. Lilna wkoll midimbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fi xkirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek,
Giovanni, Stifnu, Mattia, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek. Bi Kristu Sidna, bih Mulej dejjem taħlaq u tqaddis dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-Imwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu bil-grazzja u t-tiba tiegħek u Alla ħares dejjem il-Knisja tiegħek li indi ġeddida bil-misteru tal-Għid u wassala fid-dal tal-Qawmien għal-ħajja bi Kristu Sidna. Qabel il-barka nixtieq nawgura lil kulħadd mod speċjali l dawk ukoll li qegħdin isegwuna permezz ta' TVM u il-mezzi l-oħra tax-xandir u ta' komunikazzjoni soċjali l-Għid it-tajjeb. I would like to wish everybody a blessed and very happy Easter. For those who can, at 12
p.m., the Holy Father will impart his apostolic blessing that we can follow on TV or over all types of social communication. Let's not do the list. It's never ending nowadays. Għal min ikun jista' tajjeb li nsegwu il-barka tal-Dusija tiegħu il-Papa Franġisku, l-barka apostolika f'nofsinhar illum wara li jagħti l-messaġġ tiegħu tal-Għid. Il-Mulej magħkom. Lilkom li nġbartu għal-festa solenni tal-Għid, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu. Jeħenna likom u jeħliskom mit-tiġrib ta' dnub. U li ġeddidkom għal-ħajja ta' dejjem bil-Qawmien ta' Ibnu l-Waħdini mill-Imwiet u wettaqkom fit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Intom li fakkartu l-passjoni tal-Mulej u issa qegħdin tifirħu bil-festa tal-Għid, taslu wkoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Item issa est, alleluia, alleluia. Mill-ġdid nawgura Għid qaddis lilkom u l-familji kollha tagħkom.